Fond ta' 20,000 euro mogħtija mill-Ministeru għat-Turiżmu sessi riċerka mid-Dipartiment tal-Ħarsien Soċjali fl-Università ta' Malta dwar il-vjolenza domestika. Dan intqal f'konferenza fl-Università ta' Malta fejn preżenti kien hemm Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela, il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo kif ukoll id-Dekan tal-Fakultà għall-Ħarsien Soċjali il-Professur Andrew Azzopardi fost oħrajn. Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela spjegat kif meta ltaqet ma' tfal tal-vittmi tal-vjolenza domestika jisetet tara id-batija f'għajnejhom u bekk riċerka dwar l-effetti tal-vjolenza domestika hija kruċjali. Iżiedet tajt ukoll li din ir-riċerka ħad tkun ibbażata l-iżjed fuq l-aggressur. Se nkunu qegħdin nindirizzaw lill-aggressuri illi qegħdin jikkommettu vjolenza domestika fuq il-partner tagħhom. Ħanaraw x'inhuma ir-raġunijiet għalfejn qed iġibu ruhom dan il-mod, x'inhuma ċ-ċirkostanzi li qed iwassluhom jaġixxu b'dan il-mod u jkunu abużivi fuq il-persuna li suppost iħobbhom milli jafdhom. Ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet id-Dekan u Professur Andrew Azzopardi spjega kif huwa dmir tal-Università li tirrispondi għal realtajiet soċjali u li wara ssir ir-riċerka naġixxu. Irridu nifhmu għaliex qed jiġri dan il-fenomenu għax hekk mhux se nagħmlu hekk kif qalet tajjeb ħafna Dr. Qabela, mhux se nifhmu għaliex qed jiġri dan u bliema mod se nsolvuha dan iċ-ċirku ta' vjolenza se jkompli jiżdied. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo tkellem dwar l-effetti tal-vjolenza domestika li fissira bħala pjaga soċjali. Dan fil-waqt li r-rettur tal-Università l-Professur Alfred Vella qal li l-Università ta' Malta għandha id-dover li tipprovdi kwalità ta' ħajja aħjar lis-soċjetà u għalhekk se tkun qed issir din ir-riċerka.